Kien nhar 13 ta' Diċembru tal-1974 meta taħt xi taqlil, il-poplu Malti Wawċi kien reħila lejn Pjazza San George fil-Belt Valletta biex jassisti għad-diskors tal-ewwel President ta' Malta, Serent Nimamo. 50 sena wara il-Maltin u l-Wawċin għal darb'oħra se jkunu mistednin fl-istess pjazza biex jassistu għal storja oħra, l-istorja ta' Malta Repubblika. F'konferenza tal-aħbarijiet ġie mħabbar li fost id-diversi attivitajiet li se jkunu qed jittellaw bejn it-13 u l-15 ta' Diċembru bl-isem tal-istorja Int. Se jkun hemm spettaklu audiovisiv fi Pjazza San George fil-qofol ta' dan l-anniversarju bil-faċċata majestuża tal-Palazz tal-President isservi bħala tila moderna biex tiġi rakkuntata l-istorja ta' pajjiżna. Iċ-ċermen tal-Festi Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali u Storiku Liam Gawċi irrimarka li bħala pajjiż il-mixja biex naslu sawn ma kienx faċli u l-50 sena anniversarju ta' Repubblika għandu jfakkarna xi tfisser din il-festa. Aħna din niċċelebraw li fl-1974 missirijietna kellhom il-Kostituzzjoni li xtaqu wara mijiet ta' snin. Fl-aħħar pajjiżna kellu il-President Malti bħali u bħalek u allura issa il-mixja tagħna bħala poplu bdiet. U għadina hekk 50 sena wara niċċelebraw din l-achievement. Imma issa bih ta' dan kollu huwa li issa 50 sena wara. Minn fejn bdejna? Fejn qegħdin u fejn sejrin. U sejrin il-kol flimkien bl-aħmar u abjad li hija Malta rappreżentati minn din il-Kostituzzjoni li il-kol flimkien naqduha bħala Kostituzzjoni. Dik li ġlidna għaliha fl-1974. Min-naħa tiegħu iċ-ċermen ta' Festivals Malta Aron Zara qal kif Malta u l-poplu Malti Wawċi jistħoqlu li jiċċelebra bil-kbir dan l-avveniment nazzjonali. Għaldaqstant qed jitħejjew ċelebrazzjonijiet kbar u denji li jixirqu jfakru l-50 anniversarju ta' Malta Repubblika. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici spjega li bħala poplu kollha konna u għadna parti mill-kisbiet li pajjiżna irnexxielu jagħmel bis-saħħa ta' Malta Repubblika fejn tul dawn l-aħħar 50 sena inkitbet l-istorja ta' Malta. Sadan it-tant fil-jiem li ġejjin se tkun qed tiġi varata kampanja edukattiva bilan li jiġu identifikati l-vantaġġi li pajjiżna jgawdi jew gawda minnhom minn mindu sa Repubblika, filwaqt li jissemmew ukoll mumenti li jibqgħu jissemmew fl-istorja u joffru l-aspirazzjonijiet għal ġejjieni. Il-biljetti mingħajr ħlas għal dan l-ispettaklu jistgħu jinkisbu minn fuq showshappening.com.